Nixtieq nistedinkom biex flimkien nagħmlu eżerċizzju sempliċi bl-immaġinazzjoni, xejn tqil u komplikat sewwa. Immaġinawkom illi tkun membri fil-kongregazzjoni tal-Knisja ta' Filippi. U bħal kull nhar ta' Ħadd tinġbartu hawnhekk biex ovvjament qimu lill-Alla. Però dil-ġimgħa ġejtu wkoll mhux biss biex qimu lill-Alla, imma ġejtu bistennija għaliex illum ukoll ħadd inqaralkom ittra li l-Apostlu Pawlu kitbilkom. Ittra li ilha ġejja minħabba li Epafroditu kien marat u dam biex ġab, allura tinsabu biex wiek biex tisemgħu din l-ittra. Forsi l-Apostlu Pawlu tajtu miegħu, jew forsi anka bħal Lidja kienu li għalna qiegħda bih biex tikkonvertu, jew forsi qatt ma tajtu miegħu. Però żgur li sapportjajtuh fil-Ministeru mal-Knisja billi battulu l-flus. U allura qegħdin fuq ix-xwiek. Għaliex? Għax tafu li ilu arrestat. U hekk jistenna s-sentenza. U allura għandkom xewqa biex taraw x'ħajajdilkom, biex tkunu tafu kif inhu, kif qed iħossu jew ma jħossux. U allura jitla xi ħadd u jibda jaqra din l-epistola. X'in tisma' l-ewwel ftit kliem ma tistax ma tifraħx, għax Pawlu jibda billi jirringrazzja l-Alla għalikom. U tifraħ ukoll tirringrazzja lill-Alla tal-kliem ta' affezzjoni tiegħu li jibda l-ittra biha kemm iħobbkom, kemm intkom qegħdin f'qalbu. U wkoll żgur ħadd ifirħu għaliex inkoraġġikom biex tkomplu mixjin fil-qdusija. U mbagħad l-ittra tkompli hekk isemgħu. Issa ridkom tkunu tafu l-aħwa illi kull ma ġrali żvolġa pjuttost tal-progress tal-Evanġelu. Hekk li priġunirija tiegħi għal Kristu saret magħrufa sew fil-pretorju kollu u lill-oħrajn kollha. U l-maġġoranza tal-aħwa, konfidenti fis-sit minħabba l-priġunirija tiegħi, issa għandhom wisq żejt qurbija biex jitkellmu l-kelma bla biża'. Xi wħud ta' bilħaq jippritkaw lill-Kristu sforz lejra u l-ġlied, imma xi wħud ukoll b'volontà tajba. Dawn jagħmlu hekk mill-imħabba, billi jafu li jinqija tad-difiża tal-Evanġelu. Mentri dawk li jnidu lil Kristu mill-ambizzjoni egoistika mhux bis-safa billi jissuponu li se kkawżaw afflizzjoni fil-priġunerija tiegħi, xiex mela. L-importanti hu li b'kull mod sewjek bil-parenza jew fil-verità Kristu mniedi. U b'dan nifraħ. Iva, u se nifraħ għax naf li permezz tal-petizzjonijiet tagħkom u s-sapport tal-Ispiritu ta' Ġesu Kristu dan għalija se jirriżulta fil-ħelsien tiegħi. Skont il-mistennija ħerqana u t-tama tiegħi illi f'xejn mhu se nistħi, iżda b'kull konfidenza mqarsissa bħal dejjem Kristu se jkun eżaltat f'ġismi, sewjek bil-ħajja jew inkella bil-mewt. Għax għalija li ngħix u Kristu u l-immut lieh. Imma jekk se nibqa' ngħix fil-ġisem dan ifisser ħidma ta' frott għalija u ma nafx se nagħżel. Imma ninsab marsus bejn żewġ direzzjonijiet. Għandi l-lebliba ħalli nitla' nkun ma' Kristu għax b'dan bil-wisq iżjed aħjar. Imma li nibqa' fil-ġisem huwa aktar neċessarju minħabba fikom. U konvint minn dan naf li se nibqa' u nkompli magħkom ilkoll għal progress u l-ferħ fil-fidi tagħkom. Sabiex il-ftaħir tagħkom fija joktor fi Kristu Ġesu permezz tal-miġġija tiegħi għandkom għal darb'oħra. Il-qarej kompli jaqra. Però kif ġieli jiġri moħħok ma baqax jiffollowja issa. F'daqqa waħda donnok tlaq x'imkien ieħor, ġieli jiġrilkom fil-priedka fil-jett tisemgħu mbagħad f'daqqa waħda telaq id-dar, fit-tisjir jew telaq fuq ix-xogħol. U hekk ġralkom illum. Għaliex moħħhom weħel. Weħel ma' dil-frażi. Għax għalija li ngħixu Kristu u l-immut lieh. Naħx iklimu. Qed tajt. X'rid ifisser Pawlu b'din id-dikjarazzjoni doppja? X'jiġifieri għalih li jgħix u Kristu? U għaliex qed jgħid li għalih li jmut u gwadan. U lieh jew kif hemm fil-Grieg wisq aktar aħjar, wisq aħjar. Il-predikatur Martin Lloyd Jones jgħid hekk ara. Hawn ġifieri f'dal-vers. Insibu ruħna wiċċ ma' waħda mill-estqarrijiet l-aktar sublimi ġifieri għoljin
u kbar li qatt saru saħansitra minn dan l-apostlu qawwi. F'ċertu sens, kull min jaffaċċja dal-vers ikun qisu wieqaf fuq art wisq qaddisa. Għalhekk jiena bħal dawk illi qabli trattaw dal-vers nersaq bleħ preferenza. U nitlob l-Alla illi juża dal-kliem u dal-messaġġ biex kabbarkom isaħħaħkom spiritualment. Meta Pawlu qal għalih li jgħixu Kristu, kienet ifisser tal-inqas erba' affarijiet fondamentali. Okay? L-ewwel net. Għax għalija li ngħixu Kristu, għal Pawlu kien ifisser li ngħix u fidi fi Kristu. Isimgħu x'jikteb fil-Galatin 2:20. Jien imsallab ma' Kristu. U jien ma ngħix iżjed imma Kristu jgħix fija. U l-ħajja li issa ngħix fil-ġisem ngħixha bil-fidi li jifbin Alla li ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Il-ħajja li issa ngħixha bil-fidi li jifbin Alla li ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Il-fidi kienet il-prinċipju determinanti ta' ħajtu. U allura meta tgħidilna għalija li ngħixu Kristu, ridna nifhmu li għalih b'dan kien ifisser li jgħix kien fidi fi Kristu. Mhux sempliċement fidi, fidi vaga, jew fidi f'xi ħadd, jew f'xi ħaġa, però fidi granfata u beruqa f'persuna li l-identità tagħha hija bin Alla. Fidi f'persuna l-identità tagħha hija f'Dej. L-ħabni u tali l-nifsu għalija, il-qalba tal-Evanġelu. Mela l-Pawlu il-ħajja kienet ħajja mejxa bil-fidi f'persuna speċifika, li wetta xogħol speċifiku. Okay? Fidi f'Ġesu bin Alla li ħabni u tali l-nifsu għalija. It-tieni meta kiteb għalija li ngħix u fidi fi Kristu ma kienx biss qed jafferma li qed jgħix bil-fidi fi Kristu, ma wkoll li ngħix hi imħabba lejn Kristu. Li ngħix hi imħabba lejn Kristu. Kull persuna li temmen f'Ġesu u tirċievi l-imħabba t'Alla li joffrilna permezz ta' Ġesu, dejjem tirrispondi lura u tirreċiproka bl-imħabba. Dejjem. Jekk hija fidi sinċira. Kull meta hemm dil-fidi ġenwina dejjem ħajkun hemm imħabba sinċira. Fil-Galatin 5 Pawlu jgħidilnek u jitkellem aktarx dwar il-fidi li topera bl-imħabba. Dejjem flimkien. Il-fidi f'Ġesu trid twassal għall-imħabba li Ġesu. Ma tantx naħseb imkien Pawlu ma jitkellem direttament kemm iħobb il-Ġesu. Jikteb isma' x'jiena nħobbu ta' ma nsibux dan il-kliem dirett, però kif nafu li kien iħobb il-Ġesu mill-patterns ta' ħajtu. B'mod speċjali, pereżempju, meta naraw li f'kollox dejjem rid joġob lil Ġesu. Forsi mhux din il-imħabba, forsi mhux dan huwa mod li nuru li aħna nħobbu l-Ġesu jekk irridu noġbuh. Isemgħu x'jikteb fit-2 Korintin 5. Aħna wkoll ambizzjużi ħalli nkunu noġbuh il-Ġesu, ħalli nkunu noġbuh ferm sew jekk qegħdin id-dar fil-ġisem jew barra mid-dar. Pawlu li jgħix għal Kristu kien ifisser ukoll imħabba lejn Kristu. Però hemm aktar. Għal Pawlu li jgħix u Kristu kien ifisser mhux biss fidi fi Kristu, imħabba lejn Kristu ma wkoll it-tielet xirka ma' Kristu. Xirka ma' Kristu. Ċertament kif għadna, jekk il-fidi vera dejjem tirriżulta fl-imħabba, l-imħabba lejn Kristu trid tirriżulta f'xirka miegħu. Il-bniedem li jemmen, il-bniedem li tħobb il-Kristu għandu xewqa li jkollu komunjoni ma' Kristu u għandu wkoll gost f'dik il-komunjoni ma' Kristu. X'innotaw meta ġuvni u tfajla jibdew jesperjenzaw xi forma ta' mħabba lejn xulxin, ngħidu li ħafna minnkom għaddew minna. Mhux inkunu rridu ikunu flimkien il-ħin kollu. Niftakar meta konna rajjes nagħmlu ma nafx kemm il-ħin nasal id-dar dak iż-żmien u naqbad it-telefon. Siri kien jgħid ħanina tek kemm ġej. Il-ħin kollu għaliex dik il-imħabba. L-imħabba lejn min tħobb iġġalek tkun trid tkun u tgawdi il-dak li lilu inti tħobb. Għal Pawlu wkoll mela allura kienet xirka
ma' Kristu. Xirka mitmuha bil-meditazzjoni, mitmuha bit-talb, bir-riflessjoni fuq l-iskrittura, bil-parteċipazzjoni fl-ikla tal-mulej, xirka ma' Ġesu. U xirka wkoll ikkoltivata b'dan il-mod. Fidi fi Kristu, imħabba lejn Kristu, xirka ma' Kristu, imma wkoll ir-raba' dedikazzjoni għas-servizz ta' Kristu. Dan ifisser kien għal Pawlu li ngħix u Kristu. Mill-mument li konverta li jekk naqraw fl-Atti kapitlu 22, din dejjem kienet id-dispożizzjoni u l-lingwaġġ ta' qalbu. Iftakru x'qallu l-Ġesu meta nduna li kienu li qed jidirlu. Dal-kliem, x'nagħmel Sid? L-ewwel kliem li qallu kif sar jaf li hu Ġesu. X'nagħmel, ġifieri xi trid minni mulej? Kif trid ninservik mulej? Din kienet għal Pawlu tfisser li ngħix u Kristu. Ebda xogħol ma kienet imbagħad diffiċli wis għal Pawlu biex jaqdih. Ebda pis jew sagrifiċċju ma ħassu tuqil biżżejjed fil-ministeru tiegħu, ebda diffikultà, periklu jew tiġrib, ma kien jibes iż-żejjed għalih fis-servizz tal-mulej, ebda uġieħ u dbatija ma kien iż-żejjed li jissapporti biex jaqdi lil dak li kien iħobb, lil dak li jemmen fih. Jiġifieri, kieku kellna l-Pawlu insaqsuh, Pawlu, għatina l-filosofija tiegħek għall-ħajja. Għajdinna s-sinifikat veru għall-ħajja. Naħseb it-tweġiba kien jagħtina mod sempliċi. Għalija li ngħix u Kristu. Nemmen fi Kristu, inħobb il-Kristu, nixxierek ma' Kristu u nservi l-Kristu b'dedikazzjoni. Però Pawlu kompla, dik nofs is-sentenza, nofs id-dikjarazzjoni tiegħu. U qal għalija l-immut u qlieħ. Kif jista' jkun vera meta tisma' dal-kliem tajt, kif jista' jkun li l-mewt dik li ġob bisejħilha sultan il-waħxijiet, il-mewt li twerwer l-iktar buli u jew bulija li hawn fuq wiċċ l-art. Kif jista' jkun? Tkun vantaġġ. Għal dawk li jemnu illi wara l-mewt hemm biss il-baħ, Pawlu jinstema' miġnun, vera? Miġnun li għamel d-dikjarazzjoni. Għal bnidem tad-dinja, jew għal min jiklejmi jew Kristjan, meta fil-verità mhu Kristjan xejn, li jmut ċertament mhix profitt. Anzi, hija t-telfa l-kbira. Kollox jitlef, possedimenti, ħbieb, raba, karriera, passatempi, il-mewt, kollox jitlef. Ġieli meta jmut xi ħadd jgħidu x'ħalla, x'ħalla warajh, tafu x'inhi t-tweġiba? Kollox ħalla. Kollox. Il-mewt hija t-telfa l-kbira. Mela allura raw x'differenza, x'kuntrast mal-mentalità ta' Pawlu. Li mmut u qlieħ. Xi wassal il Pawlu biex jafferma dal-kliem? Xi wassal? Ċertament, ħanamluha ċara, ċertament mhux għaliex rid jeħles, għaxaw Kristjani wkoll tismahom jitkellmu u jkwotaw dal-vers, imma li imxebbajn bil-ħajja, imxebbajn bis-sitwazzjoni familjari tagħhom, allura l-immut aħjar u qlieħ aħjar joħodni l-mulej mhux hekk Pawlu. Pawlu ma rridx easy way out biex jeħles mill-priġunerija u kienet jibża min jafx ħajġrili, allura aħjar l-immut u qlieħ. Le, neħħewhom minn moħħkom daw ir-raġunijiet negattivi għala Pawlu għalhekk, anzi. Pawlu studja l-Iskritturi, ħaseb, irrifletta fuq fatti autentiċi ta' rivelazzjoni kristjana. Talab fuqhom u wasal għal konklużjoni u konvinzjoni personali wasal għalija li l-mewt ta' bilħaq hija qlieħ, hija gwadan tal-inqas minħabba 3 raġunijiet. Minħabba dak li għandu kienet se tieħdu, minħabba l-istat ta' eżistenza li fih se tintroduċih u minħabba l-premji li għad jirċievi. Fl-istess epistolek għattu attenti, Pawlu jiddeskrivi l-mewt bħala li tkun ma' Kristu. Inkun ma' Kristu. U fl-ewwel Korintin 5 li nkun id-dar ma' s-sid. Id-dar ma' s-sid. Kien konvint li l-mewt se ġib aktar minn Kristu għand Pawlu u aktar minn Pawlu għand Kristu. Id-disċipli Ġesu għalilhom hekk, wedhom hekk. Nerġa' niġi u għat nirċevikom għandi nnifsi. Sabiex fejn kun jien, intom tkunu wkoll. Ara x'weda jidik. U l-kriminal minn sluf deħ, Ġesu wedu, tassew ngħidlek,
illum se tkun miegħi il-ġenna. L-aħwa meta l-fidil imut jiltaqa' ma' Ġesu. Jiltaqa' ma' Ġesu. Il-mewt teħodna għand Ġesu. Tlaqqana mas-Salvatur tagħna, mar-raj tajjeb tagħna, mal-maħbub ta' ruħna, mal-profeta tagħna, mal-qassis il-kbir tagħna. Din hija l-mewt, din hija l-essenza tal-ġenna Ġesu. Li kieku Ġesu mhux il-ġenna xi ħadd qal, il-ġenna tkun infern. Il-mewt tlaqqana ma' Ġesu. Forsi dan mhux gwadan? Forsi dan mhux wisq aħjar? Imma l-Pawlu l-mewt iqlih ukoll minħabba l-istat ta' eżistenza li fih ħadd introduċih. Stat ta' kwalità u grad ogħla. U tal-inqas dan l-istat ogħla f'ħames oqsma. Ħansemmihomkom fil-qosor ħafna. Il-mewt qlih għaliex se tintroduċina. Se introduċi l-Pawlu lilna wkoll fi stat ta' qdusija perfetta. Ix-xogħol tas-santifikazzjoni ta' qdusija ħajkun komplut. Se nesperjenzaw libertà perfetta mid-dnub. U mit-taħsir tiegħu, mill-fdal tiegħu, daqshekk ħan inħelsu minnu. Mhux se jkun nebda xewqa jew inklinazzjoni għad-dnub, xejn, għaz biss nixtiequh, anzi ħankunu noboduh id-dnub, b'mibeda qawwija. Mhux biss imma sewwa il-verità ħanitqaxqu bih u ħanagħmluh mingħajr difett u mingħajr li ċken falliment. Il-mewt gwadan ukoll għax se tintroduċi l-Pawlu lilna fi stat ta' serħan perfett, mhux biss qdusija perfetta. L-awtur lill-Ebrej kapitlu 4 jgħid, issa aħna li hemm minna nidħlu f'dak il-mistrieħ. Kemm sabiħa di. Daqshekk taħbit l-aħwa. Daqshekk sarar, daqshekk konflitti, daqshekk fallimenti, daqshekk diżappunti, daqshekk inkwiet, ansjetajiet, preokkupazzjonijiet, frustrazzjonijiet, mistrieħ perfett. Irpos etern. Il-mewt wisq aħjar ukoll għax se tintroduċi l-Pawlu lilna fi stat ta' għarfien ogħla. Pawlu jgħid bħalissa naf parzjalment biċċiet, imma mbagħad ħankun naf fi sħiħ. L-ewwel Korintin 13. Jiġifieri l-għarfien tiegħu bħalissa huwa ftit meta mqabbel ma dak l-għarfien aktar preċiż u profond li għad jesperjenza. Sakemm għandna fuq l-art nafu ftit, vera jew le, ingawdu isna d-del. Id-del ta' Alla, id-del tal-affarijiet. Ħafna ħwejjeġ għadna ma nifhmuhomx, jew nifhmuhom biss parzjalment, wara l-mewt ma jibqax aktar lok għall-injoranza, m'hemmx aktar dubi, m'hemmx aktar inkonsistenzi, m'hemmx aktar ineżattezzi fuq dak li nemmnu u b'mod speċjali fuq Alla innifsu. X'barka tremenda. Forsi mhux vera dan huwa qlieħ. Ukoll il-mewt qlieħ għaliex lil Pawlu u lilna ħad introduċina wkoll fi stat ta' saħħa perfetta. Health. Saħħa perfetta. Mhux ħajkonna bżonn aktar mediċina u pinnoli, daqshekk nuċċalijiet, hearing aids, daqshekk għajma hawn u għajma hemm, daqshekk fejqan komplut permanenti, saħħa perfetta. Ukoll l-aħħar il-mewt gwadan għax ħad introduċih fi stat ta' kuntentizza ferħ u għena ta' kwalità mill-isbaħ. Daqshekk mood swings, daqshekk depressjonijiet, daqshekk dwejja u buri, da kollu jispiċċa. Anka l-ferħ li qed nesperjenzaw bħalissa xejn ma l-ferħ inesprimibbli li qed nesperjenzaw meta nittieħdu id-dar mal-mulej. U dan kollu fil-ktib ta' Rivelazzjoni nsibu wkoll deskrizzjoni qasira tiegħu. Rivelazzjoni 21 naqraw Alla se jimsaħ kull dema minn għajnejhom u l-mewt mhix se tkun iżjed. La luttu
la biki u lanqas uġieħ mhux se jkun hemm iżjed. U l-mewt hija l-bib li nitlu għal dan. Mela, żewġ raġunijiet għala Pawlu jikkunsidra l-mewt bħala gwadan għadna li huma minħabba dak li għandu ħatieħdu, minħabba wkoll li ħaterfaw għal stat ta' eżistenza ogħla, u t-tielet u l-aħħar ukoll jikkunsidra Pawlu l-mewt bħala gwadan minħabba r-rikumpensi, il-premji li għad jirċievi. Fil-Skrittura għandna lista twal ta' premji il-Kristjan fil-ġenna jirċievi. Unsibuhom deskritti bħala kuruni ħafna drabi, kuruni inkorruttibli ma jitħasrux, kuruni tal-ġustizzja, tal-glorja, tal-ħajja, kuruni tal-ferħ. Fit-tieni Timotju 4, vers 7, l-Apostlu Pawlu jikteb hekk: tqabad it-taqbida tajba, temmejt it-tiġrija, żammejt il-fidi. Min issa l-qudiem hemm riservata għalija l-kuruna tal-ġustizzja li s-sit li mħallef ġust se jippremjani bija f'dak il-jum. U mhux biss lili, iżda l-daw kollha li ħabbew il-manifestazzjoni tiegħu. Premji. Mhux għax ħaqna, mhux għax jistħoqilna, imma Alla jippremjana biex ikompli juri kemm huwa Alla grazzjuż, kemm huwa Alla ġeneruż. Thomas Brooks, il-Puritan Thomas Brooks jgħid, Kristjan, qed jgħid lili u lilek, Kristjan jaf li l-mewt se tkunlu il-funeral ta' dnubiet, id-dwejja, l-afflizzjonijiet, it-tiġrib, il-vessazzjonijiet, l-oppressjonijiet u l-persekuzzjonijiet kollha tiegħu. Jaf li l-istess mewt se tkunlu reżurazzjoni tat-tamiet, l-għeniet, l-għaxqiet, il-faraġ u l-kuntentizza kollu tiegħu. Għajdu li intom, mela allura nibdew nifhmu naqra aħjar li ta' bilħaq il-mewt i-profit u mhux telf li l-mewt ta' bilħaq igwadan. Għax għalija li ngħixu Kristu u li mmut liħ. Attenti għax meta naqraw ġiri nitilfu ċertu kliem importanti. Għax għalija li ngħixu Kristu, għax għalija li mmut u liħ, hawn l-aħwa raġel li qed jitkellem minn konvinzjoni profonda u personali tiegħu. Dan ifisser għax għalija, mhux qed jitkellem minn xi veduta filosofika astratta taħaddem moħħu jagħmel it-teoriji u jiddiskuti u jargumenta u jiddibatti u wasal għaliha. Le. Dini l-esperjenza u testimonjanza personali tiegħu bħala Kristjan. Pawlu mhux qed jitkellem bħala apostlu, mhux qed jgħallem jew jeżorta, ifhmu għadin. Qed jitkellem bħala Kristjan. Allura nqogħdu attenti. It-tentazzjoni għalina li meta nisimgħu dal-kliem naħsbu li dan huwa biss l-esperjenza tiegħu. Dak Pawlu, dak kien l-apostlu, u ninsew illi l-esperjenza ta' Pawlu għandha u jmissa tkun l-esperjenza ta' kull wieħed u waħda minna. Dak li hu veru għal Pawlu, imissu jkun veru għal kull Kristjan, għalik u għalija. Ġifieri kapaċi intu koll, mod sinċir, quddiem Alla tajt għax għalija li ngħixu Kristu. Għax għalija li mmut u liħ. Tweġiba sinċira tiegħek taf xi tkun indikazzjoni tal-istat ta' ruħek. Issa l-aħwa jien nixtieq li dal-kelmiet li ngħixu Kristu llum, il-kelmiet li ngħixu Kristu nixtieqkom tirċevuhom individwalment bħala sfida. Sfida personali li Alla qiegħed ipoġġilek illum. U għalhekk ippermettu li nistaqsik. Emmint fi Kristu? Emmint fih mhux biss bħala bin Alla, imma bħala dak li ħabbek u tali l nnifsu għalik? Tħobb il-Kristu? Qed tixxierek ma' Kristu? Qed taqdil il-Kristu b'impenn fi kliem ieħor? Qed tgħix għal Kristu? Il-Konti Zinzendorf kellu mottu: għandi passjoni waħda, hija u biss. U x'in il-passjoni tiegħek? Illum. Forsi għalik li tgħix il-karriera u x-xogħol, li tgħixu l-istudju, li tgħix il-flus, id-divertiment, il-kura ta' ġismek jew tad-dar, xi delizzju passatemp. Dan għalik illum fisser li tgħix? Jew tista' tgħid ukoll għalija li ngħixu Kristu.
U l-kelmiet li mutu qlieħ nixtieqkom tirċevuhom bħala konsolazzjoni. Għaliex jekk ta' bilħaq int Kristjan, il-mewt għalik tkun tluq u bidu ġdid u mhux irda totali, spiċċa kollox. Jekk kien Kristjan hi profitt u ħatkun profitt kbir mhux telf. Għaliex? Għaliex kif għadna l-mewt se twaslek għand Ġesu. Il-mewt se tollik għal stat ta' eżistenza ogħla u l-mewt ukoll ħatkun il-mezz biex jintirċievi il-premji, ir-rikompensek. Għalhekk meta taħseb fuq il-mewt, illum għada bitada jew tiffaċċja il-mewt hija waqt tibżax. Tiddisprax, tippanikjax u tqisix għad tqisha bħala telf. Xi ħadd kien qal żomm ħsibijietek u qalbek fis-sema, mod speċjali f'dak il-ħin, u tara kif mhux se tibża tniżżel saqajk fil-qabar. Aħseb. Allura l-aħwa qabel ma nikkonkludi kumment qasir għax kultant nimmissjaw dal-ħsieb ukoll. Ftakru li Pawlu wasal biex jgħid għalija l-mewt gwadan. Biex wasal biex jgħidha qabel rid jgħid għalija il-ħajja i Kristu. Jiġifieri biex jiena u inti naslu ngħidu għalija il-mewt iqlieħ l-ewwel irridu nkunu għadna għalija li ngħix Kristu. M'hemmx waħda mingħajr l-oħra jew qabel l-oħra. F'muħ dal-punt importanti ħafna. Jalla dan il-vers ma jidħolx minn widnejkom biss, imma jkun Alla wkoll li jinniżlu f'qlubkom, għax biss jista' jniżlu hemm. Jalla fil-ġranet li ġejjin naħsbu fuqu. Użawh fil-ħin ta' talb tagħkom. Irriflettu fuqu ħalli tassorbu ħalli jsir parti minnkom. Itolbu dwaru. Itolbu l-Alla wkoll biex jgħinkom ħatamlu sforz. Ħalli flimkien ma' Pawlu intom ukoll tkunu tistgħu tgħidu b'konvinzjoni personali għax għalija il-ħajja hi Kristu, il-mewt iqlieħ.